Bibien magħluqa l-impjegati tal-Ministeru irrabjati u mill-uffiċċju ta' Chris Cardona dbattal kollox. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista teħidlu l-portafoll tal-Ekonomija fil-Kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela, mossa li ġabet rabja kbira fost il-persuni qrib Chris Cardona. Għadu mhux magħruf għaliex Cardona teħidlu dan il-portafoll madankollu l-istess sorsi qed jgħidu li kien hemm pressjoni biex jingħata xi pożizzjoni oħra, għalkemm il-verità hi li hu baqa' jirreżisti li Abela jbiddillu d-dekasteru. Sorsi fiħdan il-Ministeru tal-Ekonomija konfermaw ma' Net News illi l-impjegati fis-segretarjat ta' Cardona ippakjaw l-affarijiet personali mill-uffiċċji tagħhom. Kien hemm rapporti wkoll illi l-post ħalla kompletament imħarbat u fuq ġewwa hemm katastrofi. Dan frott id-diżappunt tal-istess impjegati u l-mod illi bih huma ħassew milli ġew trattati min nies ta' Robert Abela. Meta it-tlieta provajna nieħdu l-kummenti tad-deputat mexxej Laburista u kien xott ferm fit-tweġibiet tiegħu. Kuntent bl-ħareġ inti ma mill-laqa. Deċiżjoni tal-Prim Ministru? Cardona kien inħatar Ministru tal-Ekonomija fl-ewwel gvern ta' Joseph Muscat u żamm dan id-dekasteru fl-2017. Jekk ħattuna bis-sejf, ħantukom bil-mannara. Ismu jibqa' sinonimu mal-iskandlu Acapulco, allegazzjonijiet li huwa dejjem ċaħat fil-waqt li qabel waqa' l-gvern ta' Muscat kien għamel akkużi serji dwar attentat ta' frejma fuqu meta żefnu ismu fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.